Aktar minn 800,000 turist mistennija li jżuru Malta bil-cruise liners matul din is-sena. Żvela dan il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi fl-okkażjoni ta' eluq is-70 sena mit-twaqqif tal-kumpanija Costa Crociere. Waqt li tneddit il-pjani tagħha għal Malta, il-Costa Crociere ħabbret li minn April tas-sena d-dieħla il-kumpanija ser tibda topera vjaġġi bil-cruise liners minnu lejn Malta għal 8 xhur sħaħ, bl-operat mistenni li jibqa' għaddej sa Novembru. Dan ifisser li l-kumpanija ser tirdoppja għal 33 vjaġġi tagħha lejn Malta, blat ta' passiġġieri mistenni li jiżdied b'75,000. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwirab qal li inizjattivi bħal dawn ħallu impatt qawwi pożittiv fl-ekonomija Maltija. L-2019 ħatkun waħda sena rekord kif qed tantiċipaw ħajkonna il fuq 800,000 passiġġier. L-impatt tagħhom fuq l-ekonomija Maltija parti għadna nikkalkulaw l-sena l-oħra pereżempju fl-ekonomija tħallit jisu bejwetu ieħor 100 miljun fl-ekonomija Maltija mill-industrija tal-cruise liners. Aħna qed nanticipaw li s-sena 2020 terġa' wkoll tkun aħjar minn 2019. Il-President tas-Sales u Marketing tal-Kosta Alessandro Bottaro qal li l-kumpanija ilha bosta snin tidħol fil-port il-kbir u l-esperjenza sabiħa li għandha qawwa sleta sabiex iżżid il-waqfiet tagħha f'Malta tant li ser tirdoppjhom matul is-sena d-dieħla. Qal li 15% tat-turisti li jinżlu l-art f'Malta jażlu li jerġgħu iżuru Qalbtala bl-ajruplan. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li l-Gvern ser ikompli jiġġenera n-naħa t'isfel tal-Belt Valletta bilan li jkompli jtejjeb il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Valletta Cruise Port ġewwa l-Belt Lower Valletta ta' kontribut qawwi għar-riġenerazzjoni tal-Port Valletta. Qed ninvestu 25 miljun euro in Lower Valletta, naħa tal-Baviera, naħa ta' Baġġo Steps, in-naħa tal-Mandraċ. Se ninvestu f'social housing, se ninvestu f'housing apposta tal-anzjani wkoll ġewwa l-Belt Valletta biex nassiguraw li r-riġenerazzjoni mhux tkun biss fiżika jew għat-turisti, imma jgawdu minnha wkoll poplu Malti Wawċi. Il-kumpanija Costa Crociere ser tkompli żżid aktar vapuri fil-flotta tagħha li kull wieħed u waħda minnhom iġor ma' 3,000 passiġġier. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.